Il-qasma u l-firda fil-Partit Nazzjonalista qed kompli tkun aktar evidenti hekk kif qed teħrax il-ġlieda bejn iż-żewġ kandidati għal kap tal-partit. War li fuq il-midja soċjali, il-kap nazzjonalista Adrian Delija ma qatx lura u nfex f'attakk aħrax fuq il-kandidat ieħor Bernard Grech u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil li qed imbotta lil Grech biex jitwerrab Delija. Issa li skont stqarrijiet uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija għaddam il-proċess ta' due diligence ta' kummissjoni apposta, Delija ħareġ bir-rawa f'ħalqu u qal il-fazzjoni ta' Simon Busuttil gidbet fuqu. Għallu li jena kont ħsibt flus, jena laħsibt flus la tiegħi u laqqas taħt ieħor. Dan il-due diligence process jikkonferma da kollu. Delija reġa' beda jgħaddi l-botti fil-konfront ta' Bernard Grech fuq il-pendenzi fi ħlasijiet teluf ta' flus kbar ma tattaxxaw tal-vatt. Illi minkejja kollu li kienet jingħad, jiena mhux biss tal ħallast u għandi il-pożizzjoni tiegħi mad-Dipartiment tat-Taxxa li hija kompletament in order imma ħallast taxxa mhux biss fl-aħħar snin ma' fajti. Delija tkellem ukoll dwar l-attakki personali fil-konfront tiegħu mill-2017 l-hawn, attakki ġejjem mill-fazzjoni ta' Busuttil. Għallu li ma kellix biex nitma' lill-uliedi. Daħlu anke f'affarijiet personali biex jippruvaw imweġġaw mhux li biss imma anke il-familja tiegħi. Adrian Delija saħaq li huwa differenti minn Bernard Grech u l-esponenti tal-fazzjoni Busuttil għax qatt ma gideb fuq ħadd u dejjem fetaħ il-bibien għal kulħadd. Imma jien ma gideb fuq ħadd, imma jiena ma laqt il-bibien lil ħadd, jien ma warrabt il-ħadd,